Iffirmat il-ftehim kollettiv li ntlaħaq bejn il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta u l-Cabin Crew. Il-ftehim sab l-appoġġ tal-maġġoranza assoluta tal-ħaddiema. In-negozjar tal-ftehim kollettiv li sar mill-President Emeritu George Abela ilaqqa żewġ kunċetti importanti għal-ħaddiema, il-flessibilità u l-produttività għall-kumpanija. Fost oħrajn il-ħaddiema tal-Cabin Crew seraw żdied fil-pagi tagħhom. Il-ftehim se jara li n-nies fuq kull titjira jinżlu minn 5 membri għal 4 waqt li se jkun hemm kontroll aħjar tas-servizz. Noel Merċieqa, President tal-Union tal-Cabin Crew, wera s-sodisfazzjon tiegħu u tal-ħaddiema għal dan il-ftehim kollettiv. Kuntent ħafna illi l-ħaddiema fehmu, l-membri tagħna fehmu, 7 minn kull 10 ivvutaw favur tiegħu. Ftehim kollettiv illi ħajsalvagwardja l-impjiegi tagħhom u l-idħul tagħhom. Naturalment kien hemm naqra tweaking fir-rostering biex kulħadd ikun iktar flessibbli u iktar produttiv. Dan kien it-tieni minn 5 ftehimiet kollettivi li jridu jiġu ffirmati sal-aħħar ta' din is-sena. Din il-ġimgħa l-Air Malta se tkun fil-qrib li mal-General Workers Union tagħlaq il-ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-ground handling. Fil-waqt li l-ġimgħa d-dieħla, id-diskussjonijiet se jiffukaw sabiex jintlaħaq ftehim ukoll mal-bdoti. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li dan huwa pass importanti li permezz ta' aktar appoġġ lill-ħaddiema l-Air Malta tkompli miexja fid-direzzjoni tajba. B'dan l-armonija industrijali mbagħad il-kumpanija tista' tiffoka aktar fuq l-aspetti kummerċjali, ġifieri li nbieħħu il-biljetti u la nissiguraw li l-ajruplani tagħna jtiru mimlin. B'hekk nassiguraw li iva sa Marzu li ġej ikonna break even u s-sena ta' wara jekk Alla jrid nagħmlu l-flus ukoll.